Niselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Llum programm speċjali ħafna dan għaliex ftit tal-jiem oħra wara l-miliet, anzi l-għada tal-miliet, inkunu qegħdin niċċelebraw l-istrina. Stadrajna li l-għada tal-miliet inkunu qegħdin hemmhekk b'solidarjetà ma' dawk li huma vulnerabbli jew dawk li jkunu għaddew minn sitwazzjoni diffiċli u għaddejjin fil-preżent huma ħutna u bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund li torganizza l-istrina ta' kull sena taħt l-auspiċi tal-President ta' Malta, din id-darba l-President Miriam Spiteri de Bono, u għalhekk illum il-programm se jkun qed jiffoka fuq uħud mill-istejjer li jiġu mejjuna mill-Malta Community Chest Fund. Mana għandna rappreżentant tal-Malta Community Chest Fund, Head of Operations u Servizzi ila snin twal, immaġina taħt 9 presidenti, Claire Mikallef Puleli, janti ikona tal-Malta Community Chest Fund. Jamlu il-busti għal-presidenti ma jina nemmen li għandu jisir bustu kol għalik għalix inti persuna li l-pazjenti tanti hobbu u bir-raġun għax tant tkunem għal-jom. U jiena nista' nitkellem għax esperjenzajta miegħek għal xi snin u naf kemm hija veritati. Grazzi li naqgħet magħna. Għandna lil Cheyenne Muscat ukoll li għandha storja interessanti. Cheyenne hija żeffiena brava ħafna imma għaddiet ukoll minn ċertu sfidi. U għandi lil Marilis Mallija li ngħidilha lil Junessa u lil bina Tiago Mallija, ħelu ħafna, ta' San George inti, mhux ta' San Bastian, u xek? Ta' San George. Sewwa. X'inhi? Ma kulħadd. Ma kulħadd, ma San George nħobbuh naqra iktar. Ħanibda bl-istorja tiegħek, Tiago, l-ewwel nett vera niggusta kemm inti tifel ħelu, kemm tagħmel attivitajiet ta' karità, kemm tħobb il-ħadd ieħor, da minkejja li inti mindu kellek 4 snin u bdejt tbati minn ċertu sfidi. Jiena tant narak dejjem bitbissima pożittiv li qas kont naf illi inti għaddej minn ċertu sfidi. Tiago, llum għandek 12 sena. Imma sfortunatament inti xi kultant ikollok titla' l-kura l-Ingilterra, ovvjament bl-appoġġ tal-mama tiegħek Marilis u l-papa wkoll u tal-familja kollha tiegħek. Illum kif qed tħossok? Happy. Kuntent. Naf li torganizza ħafna attivitajiet inti għal karità. Għaliex tagħmilhom dawn l-attivitajiet? Pal jenu lili, nejn lilhom. Dejjem trittejn inti, inkredibbli. Jiġifieri din jiena kien hemm xi ħadd li kont naf li huwa ħuk fil-verità u x'hekk. U tixbaħ ħafna lilu l-Aziz Ramiro li sfortunatament issa ħallien aktar minn 3 snin ilu. Kull ma ħanuri ġiex ritratti għax in-nies naf li jafuh, nixtieq ir-reġija l-kemm ittella li ritratti ta' Ramiro emmu. Bnidem maħbub ħafna għaliex dejjem kien hemm għal Malta Community Chest Fund ukoll u wkoll kellu bżonn għajnuna u natalu u naf li inti qed issegwi l-passi tiegħu. Jiena naħseb qed isefsiflek f'udnejk f'kull flaxija u jgħidlek x'għandek tagħmel għax għalija qed narak l-istess passi tiegħu. Kif tħossok meta pereżempju torganizza pereżempju car wash u jinnaffi golli, dejjem tara x'ħadd ivvinta biex tgħin. Inti jekk moħħok ikollu jaħseb biex tara kif ħatejn allura. Marilis, inti persuna li batejt ħafna intu r-raġel tiegħek u l-familja kollha. Imma napprezza ħafna ngħidlek il-Junessa, napprezza wis determinazzjoni li xorta minkejja d-batija tagħkom kif għedtlek ftit tal-ħinilu li tibqa' għaddejja. Marilis, jiena ma kontx naf li sfortunatament wara li tlift ir-Ramiro xorta kont għaddejja battalja oħra minħabba Tiago. X'inhu għaddej bħalissa x'kien għaddej ukoll fil-ħajja tiegħek? Fimni bħalmet inti dal-istint li għandna li rridu ngħinu tipo ta' faraċ għalina, ifhem. Għax inti dejjem issib fi xtieda, dejjem issib fi x'tagħmel. Fimni l-ħajja jibsa, il-ħajja tkun jibsa, inti tiġġildilha. Bħal kulħadd qegħdin fid-dinja. Però bħalmet inti iż-żejjed, ħafna żejjed. Ekku, għax għadek qed ovvjament
l-ar ħaġa li tista' tiġrilek kif jgħidu imutlek iben, imma fl-istess waqt għaddejja battalja minħabba t-tifel li kollu jitla l-Ingilterra u kont qed tgħidli kien ilu iktar minn kellu 4 snin u xek. Kellu 4 snin. U x'kien ġara eżatt, kif sirtu tafu? Ifimni, kien l-iskola ma kellu xejn, kien ilu jgħajja b'headaches, imma ifhem edna forsi qed jikber u hekk. Ma kien l-iskola taħħes ħażin l-iskola ħadtu għand il-pedjatrixin tiegħu u qalli ħudu għal isptar. Mbagħad minn hemm bdejna kundizzjoni fuq nies obiż, ifimni, fuq u tiġirari il-kundizzjoni. Konna tlajna l-Ingilterra għal test biex jagħmlu test hemmhekk u qalu li bil-mediċina qalu li jaf iżomm. U għamilna bil-mediċina sa Novembru li għadda. Mbagħad Novembru li għadda għamma jiflaħx fil-ħodu b'headache kbira, l-istonku, u għetlu ħanżlu l-isptar, għetlu għaxdan naħseb għandu virus. U nizziltu għalt li ħanżom muħta, għalt li ħanamlu MRI, għalt li għax naħseb għandu relapse. U ekkien. U fil-fattu kol ftit ta' xurilu ġajtu tlajtu l-Ingilterra, intom u xek. L-axħar ta' Oktober tlajna l-Ingilterra, beda jaraħ professur tal-headaches, apposta fuq il-headaches, issa t-nistennew biex narġaw nitilaw għal trattament injection fil-iskal. U ovvjament il-Malta Community Chest Fund dejjem tkun hemm warajkom. Iwa, dejjem kienu hemm. U kemm qed isservi ta' spalla din l-għajnuna tal-Malta Community Chest Fund, speċjalment meta jkollkom issifru. Fimni, biex issifer titħafna finanzi, spejjes, titħafna support, għalkemm aħna issa riċenti li tlajna għamilna ġimgħa, issa meta narġgħu nitilgħu ma nafx kemm ħandumu qed tifhem, għax jaffitih trattament u mbagħad ikollna noqogħdu naqra oħra wara trattament biex jaraw kif qed imuru da. Imma ifhem mhux finanzi biss li jibatulek messaġġ intom orrajt, jiena meta kont hemmhekk l-Ingilterra kienet tibgħat li Claire Merċija biex tara Claire Mekallef Pulena, naħseb. Xem Claire oħra, skużawni. Kienet tibgħat li biex tara kif inhu t-tifel, kif aħna kif qed jiżvolġu l-affarijiet. Ifhem, moralment ukoll ikunu hemm miegħek. Ekku. U inti, forsi reġija tgħin ftit bir-ritratti, inti meta kont l-Ingilterra, għattejn servi bħala abbati u xek fil-Qudies, u ltqajt mal-patrijiet Maltin u xek, x'isimhom tiftakar? Fader Mario. U Fader Joseph, u kemm tħobbhom mhux. Veru, u daw il-patrijiet jiena Claire nixtieq jiġu Malta u tafx programm nagħmel bihom għax l-ammont ta' pazjenti li jsemmuhom u l-għajnuna għat nara l-xajen u kol għara taqbel miħaj wis qalb kbira, wis. Claire, inti kifatlek għalija persuna illi minajrek ma jizistix il-Malta Community Chest Fund, mux għetnejdlek hekk biex infaħrek, għetnejd xija verita, nsemmi tant pazjenti ma f'dak f'qalbi jibqa Stephen Camilleri, il-mibki Stephen Camilleri u il-mara tiegħu Natasha li kien jgħid li kemm nibża li Claire ma tibqax il-Malta Community Chest Fund jaħassasa Stephen ħallina, però ċerta li tant pazjenti bħalu jħossuhom l-istess. Claire, kemm ilek fil-Malta Community Chest Fund? Fil-Community Chest Fund li mill-2009. Ġifiri jiġu jisu 15 sena bej wieħed u ieħor. Naturalment, huwa xogħol li ħalli impatt kbir fuqek. Inti mingħajr ma trid in-nies li tibda tiltaqa' magħhom il-pazjenti u l-familjari tagħhom issir tħobbhom ħafna, mhux jiena biss it-tim kollu nsiru nħobbuhom ħafna, isiru parti minn ħajjitna, insiru nafu l-affarijiet li jħobbu jagħmlu u nkunu dejjem moħħna fihom. Jagħmel impatt fuqek għax inti xi kultant meta ma tiltaqax mal-mart tagħmilha bi kbira fuq affarijiet żgħar xi kultant qabel ma tiltaqa' ma' ċertu sitwazzjonijiet vera serji iġġibhom naqra bi kbar. Ġifieri ix-xogħol tagħna il-perspettiva lejn il-ħajja tinbidillek ħafna mingħajr ma trid, jiġifieri għal-iktar ħaġa naturali li inti tibda tagħti importanza l-affarijiet li vera huma importanti, l-affarijiet l-oħrajn li inti b'xi mod m'għandikx kontroll fuqhom tgħid okej, ġiet hekk il-ġurnata m'hemmx tagħmel għax inti tkun kontinwament qed tiltaqa' ma' nies
li għaddejjin minn dbatija kbira. L-Mart iġib dbatija kbira, iġib ħafna nkwiet, iġib ħafna familji li ikollhom jinfirdu minħabba kura, per eżempju, kollok. Ara inti kemm tkun soda klera x'inti tara ħafna sfortunatament inti tkun hemm f'nofs dan id-dlam meta bniedem ma jkunx jaf seqbad jagħmel u inti qed hemmhekk. Mhijiex faċli li kollu trid kif x'inhu dak li jżommok hemm li tibqa' soda għal pazjenti Maltin u Għawċin? Jiena nemmen ħafna li l-fidi hija part importanti ħafna li inti kollok il-fidi falla. U billi tibki mal-pazjent ma fiha xejn ħażin ta' ġifieri inti tipprova tkun strong imma jekk tiġi sitwazzjoni quddiemek li tmissek u jaqbiżlek id-dmuħ ma fiha xejn ħażin. In the long run il-pazjent kważi jgħaddi żmien u japprezzax jgħidlek inti bkejt miegħi meta kien hemm bżonn. Milli ħafna diskors xi kultant għandna ġo fina aħna xi kultant li bniedem tibda tgħidlu ħafna affarijiet li kważi laqqas jibdew jagħmlu sens. Aħna nemmnu li toqgħod bil-qiegħda ma' bniedem anke jekk ma tgħid xejn forsi toqgħod miegħu u ma jħossux waħdu. Naħseb li dik tagħmel impatt kbir. Qed nara l-Xajjen il-ħin kollu tapprova kemm meta tkellmet Merili Sutiago u anke issa. Xajjen, inti jekk m'iniex sejra żball fil-fatt 3 snin ilu u x'hekk kellek biss 23 sena. Kellek kanċer fit-tajroid. Niftakar kont intervistajtek sena wara. Minn xi xaddejt u dak iż-żmien, ovvjament ta' 23 sena għadek żgħira u żgħira kont ovvjament. X'tiftakar li ħassej dak iż-żmien f'dik l-età tant tenera? Naħseb l-iktar ħaġa l-fatt li tmur għand tabib jgħidlek riżultat li għandek kanċer diġà minnu nnifsu mhix xi ħaġa li eżin qiesha biha fuq ħadd, imma fuq xi ħadd naħseb li għadu daqstant żgħir jisek tibda tgħid imma jien ma nistax inkun bħal ħadd ieħor tipo ngawdi l-ħajja u nagħmel dak kollu nista' nagħmel. Fil-verità ġrat ukoll fi żmien il-COVID so kienet iktar diffiċli il-fatt li kont l-isptar il-bot mill-familja u jiena tip ta' persuna li nkun irid is-support madwari biex iġenni nħossni aħjar. Allura I'm very grateful li sibt ħafna support mill-familja ma ta' kont chest fund, sħabi, ġifieri. Ma kien hemm drabi fil-fatt hemm mara naraw li inti kellek tikkomunika bil-video mal-familja għax ma setgħux jiġierak minħabba l-COVID. Eżatt, għax fi żmien jiena kont għamilt ġimgħa sieħa l-isptar wara l-operazzjoni għax kelli xi komplikazzjonijiet tal-kalsjum. U ovvjament dak iż-żmien bħala visiting hours kienu sija biss kuljum. So kienet tiġi l-mama biss niftakar kuljum mill-5 s-6 u wara s-6 titlaq ġifieri. U hemmhekk min jaf kemm tħoss anke jekk ikun hemm l-istaff tal-isptar u min jaf kemm kellhom x'jagħmlu dak iż-żmien u s-solitudni. Iva, I mean kif diġà qed jiena persuna li nkun irid jisur xi ħadd. Naħseb mhux inti Iva, imma dawk iż-żminijiet jisek iktar tkun tixtieq li jkun hemm dak ix-xi ħadd speċi miegħek taf kif biex itik iktar kuraġġ. Allura konna nikkomunikaw through video calls ġifieri. U għall-grazzja tal-llum tinsab tajba, inti żeffina, fil-fatt nixtieq intella wkoll xi ritratti tiegħek kemm inti żeffina brava. U tlajt anke barra minn Malta x'inha komplejt insegwik. U l-Malta Community Chest Fund x'servit għalik? Servit ħafna x'għalija sibt familja oħra. Dejjem bdew miftuħa jessi li jgħinuna. Niftakar l-ewwel darba li kelli bżonn immur fl-uffiċċju. Ovvjament isek bla matris tkun naqra mbeżża isek ma tkunx taf x'inhu ġej għalik. Imma ssibhom hemmhekk lesti, niftakar kienu għamlu li l-kafè għalija u għall-mama biex nħossuhom aħjar. Ġifieri jiena għalija t-tieni familja tiegħi. Il-Claire taf ovvjament. U xi tgħidli fuqha? Qasem kliem biex nesprimi ruħi kemm inħobba l-ewwel nies u kemm għandi apprezzament lejha verax. Issa qed emozjonaw Vera, nemozzjona ħafna ruħi. Għandek raġun. Ħanaraw, għax jiena llum xtaqt li kienet magħna l-President Miriam Spiteri de Bono, però ġentilment kellha ħafna impenju ma setax imma bagħtet dal-messaġġ apposta lina għall-kuxjenza. Nħalli fidej id-direttur biex itina il-messaġġ tal-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono. Mill-esperjenzi tiegħi man-nies u wkoll issa fl-rwol ta' President ta' Malta, bissejt mill-qrib kemm il-darba
ma' individwi li jkunu għaddejjin minn momenti diffiċli f'ħajjithom, imħabbtin bi sfidi li jolqtu l-ħajja tagħhom u ta' dawk eżis għalihom. Problemi soċjali, problemi mediċi, problemi finanzjarji, dawn kollha ħafna drabi ikollhom effett devastanti fuq il-ħajja tal-bniedem. Il-Community Chest Fund kienet għadha u tibqa' il-karus tal-poplu biex il-flejjes fih jintużaw għal bżonnijiet tal-poplu. Tul l-aħħar snin, l-ammont ta' talbiet sewa l-mart onkoloġiku u wkoll mart ieħor u bżonnijiet oħra sar aktar intensiv minn qatt qabel. Ma ninsewx iżda li anke fil-każ tal-mart, il-mart apparti l-għajnuna medika joħloq ukoll problemi oħra. Il-familja jkollha bżonn għajnuniet oħra. Qed jiżdiedu wkoll it-talbiet fejn ikun hemm sitwazzjonijiet soċjali li jkun hemm bżonn ngħinuhom u wkoll problemi li jirriżultaw minn mart mentali. Il-ġenerosità tal-poplu hija indispensabbli biex il-Malta Community Chest Fund tibqa' tilħaq lil kull min għandu bżonn l-għajnuna. Matul is-sena, il-Presidenza torganizza diversi attivitajiet biex jinġabru fondi ħalli nsostnu dan il-fond li qiegħed hemm biex jgħin kull bżonn u jnaqqas kull tbatija tan-nies. L-istrina l-għada tal-miliet hija l-akbar attività tal-Malta Community Chest Fund. Kull sena, il-poplu permezz tal-istrina jagħti xhieda tal-qalb kbira tiegħu u bil-ġenerożità tiegħu joħroġ lit ta' sostenn lil min ikollu bżonn. Nappellalkom minn qalbi. Jiena ħobb ngħid li tbatija ssejjaħ lil min itaffija. Ejjew nagħmlu li nistgħu biex ma nonqsux lil min għandu bżonn l-għajnuna. U dak kien il-messaġġ ringrazzjaw lill-President ta' Malta, Mirjam Spiteri De Bono, din se tkun l-ewwel strina tagħha min jaf kemm għaddejjin preparamenti kler jiena għexta fi żmien presidenza oħra. Tiago, għandi ritratti meta l-President jekk Ministera żbalġet l-Ingilterra qed ngħid tajjeb min nitlob ir-reġija ittellaħħom. X'għattila lill-President meta rajta? Kif inti? Ma t-tila xej iktar kif inti biss. Daqs kem tajt il-mam id-dar inti għalla jbirek, Bdejt istħi. Kemmi zaħira għalli. Xeħlew. Tiago, naf li il-ħin kollu għaddej bl-attivitajiet. Hemm xi attività oħra f'moħħok li tixtieq tagħmilha biex tajn il-nies oħra fil-bżonn? Niftaħ ħanut tal-ħelu. U donations għaw natijom il-Malta Community Chest Fund. Proset, kemm għandu idejat, Mary Lise, kif tħossok il-fatt u żgur din ġejja minn trobbija sabiħa tal-familja tagħkom inti u r-raġel u l-familja kollha li t-tfal tiegħek inti minkejja li jkunu għaddej minn tbatija, xorta x'Ramiro kienu kollek għalli jaffirlu. Dejjem moħħhom biex jagħtu l-ħaddieħor. Fimni, jena dejjem ngħid, jew għax ikunu għaddew huma mitbatija u mill-mart missew huma għax tfalek kif imni. Għalkemm aħna nippuxjawhom kull ħaġa li jgħidulna intuhom is-sapportana. Dik vera, tax inti tispiċċa ovvjament magħhom għalla jbierek, proset. Dan hawn naħseb il-valur tal-mart li ġalhom jagħmlu li jagħmlu. Meta tlajt hemmhekk l-Ingilterra u rajt pazjenti oħra, x'ħassejtek meta tara Maltin bħalek qegħdin hemmhekk? Fimni, intqajt ma' aħna konna għand is-Sister Franġiskani. Kien hemm min kien ilu minn frar hemmhekk qed jistenna l-fwiet.
U għadu hemm ġifieri minnu ifhem tgħid fejn ħadd ieħor m'għandi xejn. Għalkemm għaddejna matul iż-żmien, tgħid fejn ħadd ieħor m'għandna xejn. Ifhem, il-bot mill-familja daw ħajamlu il-miliet hemmhekk weħidhom. Ekku. Ifhimni, aħna tajna naqra minn mal-familja, minn mat-tfal l-oħra u l-familji tagħhom għax illum il-ġurnata kbar u qed ifendu għal rashom, tajna ġimgħa mingħajrhom meta tlajna l-ewwel darba minna 15 ukoll. Imma fejn ħadd ieħor. Tibda tapprezza s-saħħa iktar u tibda tapprezza l-fatt li tqum. Is-sempliċità m'hawnx isbaħ minnha. Xajjen, qed tapprova inti, kemm bidlitlek ħajtek illi inti ta' 23 sena għaddejt minn dak kollu, ma tafx kif se tmur il-biċċa tax-xogħol għax kanċer huwa kanċer. U mbagħad Alla jbirek meta fiqt u bdejt dil-paġna ġdida. Kemm inbidlet ħajtek? Naħseb għal-bidu kienet diffiċli biex naċċettaħħa għax ovvjament mhux qisu ikun pis u mbagħad fuq hekk tibda tgħid pis għalija u pis għal ta' madwari fil-verità. Imma naħseb bħala storja naraħa li kabritni u għamletni l-persuna li jien illum. Għalkemm għadni għaddejja tipo niċċekkja follow-ups u hekk ġifieri u dejjem għalissa ġejt stabbli. Xorta jkun hemm dik il-biża li forsi taf kif jerġa' xi ħaġa jmur għall-ar jew imma jisek la tkun taf tipprova tħares lejha mill-għan pożittiv. Speċi tgħid orrejt mela hemm x'nista' nagħmel jekk alla ħares qatt jiġri xi ħaġa. Ġifieri għalmitni nħares lejn ħajja b'mod pożittiv u jekk hemm xi ħaġa vera nixtieq nagħmilha. Fil-fatt inti gradwajt sfin mort barra minn Malta, reġi għandak ta' ritratti kemm inti żaffina brava. U il-ħolm tiegħek, fil-fatt kontattili di f'intervista meta intervistajtek sentejn ilu għall-aħbarijiet, għat li kull ħolma rrid inwettaq, mhux vera. Ovvjament inkun nixtieq inkompli bħajti normali kemm jista' jkun nipprova ninsa dak li għandi. Imma ovvjament din hija xi ħaġa normali bħal kulħadd li jkun għaddej minn żmien diffiċli, ġieli tiġi ġurnata fejn nibki xortija jew ngħid speċjal xi xjiena, imma mbagħad ngħid speċi inutli ħanagħmel ġurnata fis-sodd eżempju u ma nagħmilx li rrid nagħmel jew noħroġ ma' sħabi jew ingawdi l-familja fimt sew. X'parir tagħti lil dawk in-nies li forsi ma japprezzawx biżejjed il-ħajja, ġiel tiltaqa' ma' nies u tgħidilhom inti okej kif inti u mhux l-istess. Imma l-istess tista' apprezza li qomt l-istess bħal bieraħ li qed tieħu nnifs l-istess bħal bieraħ li stajt tmur għax-xogħol. X'tgħidilhom il dawn in-nies? Il-ħajja jaf tinbidel ta' taħt fuq mill-lejl għan-nar, ġifieri aħna qatt ma konna nobsru bħala familja li għandna ngħaddu minn dil-burraċka fil-verità. Ġifieri naħseb l-unika ħaġa li ngħid huwa li tgawdi ġurnata b'ġurnata, jgħix ġurnata b'ġurnata, gawdi ta' madwarek u gawdi ħajtek. Għax fil-verità ma tistax tgħid x'ħajġri għada. Ġejja strina oħra, Kler, inti ma nafx kemm il-strina mill toddejthom jew. 27 kważi. 27 waħda. Ġifieri inti ovvjament kull strina għalik dejjem ħafna xogħol. Imma naf li inti minkejja li tkun vera żawsta x'dan qed titqis l-għada tal-miliet. Ġifieri inti qas tista' tgħid u hija se jiġi l-miliet u nistrieħ ftit. Ma le, inti l-għada tal-miliet ħafna xogħol titbakkar minn kmieni, tmur fil-post fejn tissir l-istrina u xek. Imma tajt li tħoss element ta' soddisfazzjoni. X'inhu huma l-emozzjonijiet li tħoss meta tmur l-istrina? Ara, l-aħħar ġranet ta' qabel il-miliet nkun ansjuża ħafna li nibda nġibhom bi kbar, nibda ninkwieta fuq l-inqas affarijiet, niċċekkja anke t-temp kif ħajkun bħalli kieku ħagħmel xi differenza ma anke t-temp li jibda jeħelma rasi. Naħseb aħjar ikun il-maltemp ħalli nisqogħdu d-dar. Aħna nippreferu l-maltemp kieku, ġifieri manka meta ma jkunx fl-aħħar tal-ġurnata kulħadd jinġabar lejn id-dar. Mbagħad
dikinhar tal-miliet, niċċelebraw il-miliet ma tal-familja xorta ġifieri, xi telefonata l-emmolaw tibqa' għaddejja minħabba l-istrina. Dikinhar tal-istrina nqum filgħodu, imur l-qudies, għalija importanti ħafna x'naf li ġej ġurnata twila. U f'qalbi ngħid isma' jiena għamilt l-almu tiegħi, issa fidejn in-nies jafu. Imma naturalment hija ġurnata li tkun mimlija b'emozzjonijiet, jiġri jiġu momenti meta tibda żommi dmuħ u jiġu momenti meta l-ferħ tant ikun kbir, ġifieri li inti taf Marija kont hemm. Inti tibda tara l-ewwel qed ikollok ħafna mill-pazjenti li jkunu madwarek. Sewwa inti Tiago ħadd tmur l-istrina, jiena rajtek fuq billboard, tmur bil-fors. Xajjen inti wkoll ħadd tkun hemm, ġifieri intom se tkunu hemmhekk ovvjament Marilis u r-raġel tagħha. Imma meta tara l-imħabba ġejja, donazzjonijiet, tibda tara gruppi ta' scouts u gruppi ta' tfal u żgħażagħ u anzjani u min għamel xi jikla, tibda tara l-imħabba li bniedem. Inti naħseb dik tbikkik. Dik l-iktar ħaġa li jiena kull sena timpressjonani għax in-nies meta jkunu qed jagħtu donazzjoni ma jkunux qed jagħtuha neċessarjament għal persuna b'isem u kunjom, jagħtuha għall-istrina u mbagħad l-istrina tgħin lin-nies. Jiġifieri naħseb li dik hija xi ħaġa li rridu nieqfu naħsbu fuq hawn ngħidu kemm hi ħaġa sabiħa, ġifieri n-nies qed jafdawna lilna bid-donazzjoni tagħhom għax jafu li qed isir il-ġid u li ħajjintefqu tajjeb u li d-donazzjonijiet ħajjingħataw b'ċertu responsabilità. U inti taf għax inti mill-uffiċċju tiegħek joħorġu. Iva, eżatt, imma dik hija xi ħaġa. Taf fiċ-ċer dak li qed tajt. Iva, huwa verissimu. U importanti ħafna għalina hija xi ħaġa importanti ħafna li x-xogħol isir sew. Imma meta inti tara l-konkorrenza tan-nies minn kull imkien u tibda tirċievi dak il-ħin ħafna messaġġi, kultant nies li kważi tkun insejt u jgħidulek isma' qed narawk aħna għamilna donazzjoni jew nistgħu niġu bid-donazzjoni, il-feel good factor tagħha huwa wert lejja u l-ansjetà. U mbagħad l-għada tal-istrina inħossni isni għandi 150 sena. Blajja. Nagħmel ġurnata ġifieri nipprova noqgħod id-dar u mbagħad ikolli l-lif ġifieri u nibda nistieden il-ħbieb u hekk. Mela, wasalna fit-tmiem il-programm. L-ewwel net jiena nixtieq ngħidilkom grazzi li ġejtu illum għaliex iridu ngħinu lill-istrina u n-nies jifhmu l-messaġġ dejjem kull sena minkejja kulħadd jaf tajjeb li dejjem infakru. Nirringrazzjaw lin-nies għax naf li ħajkonkorru għall-istrina ta' din is-sena. Tiago, nixtieq li tagħmel mappell għall-istrina, ħanħalli fidejk. X'tixtieq tgħidilhom in-nies? Għatu d-donazzjonijiet. U ngħidu kemm nifilħu. Sewwa, u inti Marilis. L-istess, u ningħaqad ma' Tiago jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom mhux għax nista' nkun jiena, għal min hemm bħalissa u min għandu bżonn bħalissa. Għax kif qed intom mhux mard biss u kif qalet il-President, hemm ħafna għajnuna soċjali wkoll. Eżatt. Hemm dik dbatija oħra wkoll. Dbatijiet oħra soċjali. Xajjen? Biex tagħtu donazzjonijiet tagħkom, ovvjament tkun qed tgħinu nies bħalna u anke pazjenti oħra, ovvjament mingħajr speċi donazzjonijiet ma nkunx il-lajnuna li nistgħu nieħdu fil-fatt jekk ma jkunx hemm dawk id-donazzjonijiet diħlin, ġifieri biex nieħdu trattament. Ġifieri huma importanti ħafna. Għalek nħedġiġkom biex. U ħatkun festa dik Kler, festa fis-26 ta' Deċembru, l-għada tal-miliet, ħudu pjaċir u fl-istess waqt ingħaqdu f'din il-festa kbira ta' solidarjetà f'Malta u f'Għawdex. Jiena nirringrazzjakom li dejjem issegwu dawn l-istejjer u importanti li niftakru li kulħadd huwa uman. Nirringrazzja lil kru li għandi fl-istudio, kif ukoll il-kru li għandi fil-Kamra tal-Kontroll u lil Licio Farrugia. Nitlobkom issegwu Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi.